Mhux magħruf fejn jinsab Muammar Gaddafi għalkemm qed jiġi rrapportat li ħarab mill-kapitali u qed jistaħba f'post sigriet taħt l-art il-barra minn Tripli. Rappreżentant tar-Renju Unit fil-Libja ġie kwotat jgħid li Gaddafi x'aktar ħarab lejn l-Alġerija. Wara l-aħħar żviluppi fi Tripli l-Prim Ministru Ingliż David Cameron iltaqa' mal-Grupp Libjan tal-Kunsill tas-Sigurtà Nazzjonali u qal li r-reġim ta' Gaddafi qed jikkontrolla għalhekk għandu jieqaf minn kull tip ta' ritaljazzjoni. Min-naħa tiegħu il-President Amerikan Barack Obama qal li l-poplu Libjan qed juri li d-dinjità u l-ħelsien huma aktar b'saħħithom milli tħadida tad-dittatur. Obama qal li l-unika triq li baqalu Gaddafi hija li jitlaq mill-poter ħalli fil-pajjiż jirrenja l-paċi. Matul il-jum l-Eġittu u l-Kuwait qalu li mhux qed jirrikonoxxu lil Gaddafi bħala l-mexxej tal-Libja. Fl-aħħar sigħat il-kap tal-Kunsill tar-Ribelli qal li huma qabdu 2 minn ulied Gaddafi, Saif al-Islam u al-Sadi, filwaqt li t-tifel il-kbir ta' Gaddafi, Mohammed al-Gaddafi, taruħu bidejh f'idejn ir-ribelli. Dwar dan il-Qorti tal-Krimin Internazzjonali ta' The Hague qed tinnegozja trasferiment ta' Saif al-Islam sabiex jiġi akkużat b'rejati tal-gwerra. Fl-istess ħin qed tfittex ukoll l-arrest tal-Kurunell Muammar Gaddafi u tal-kap tas-servizzi tal-intelligenza Abdullah al-Sanussi. Fl-istess jum tal-ġlied u l-irvellijiet kelliema rebelli qal li ħadu l-kontroll tat-televiżjoni tal-Istat għal ġamaħirija.